l-ambjent, l-iżvilupp eċċessiv, l-iskart. Dawn huma biss uħud mill-problemi li semma l-President ta' Malta George Vella meta l-ġimgħa ndirizza l-laqgħa annwali tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fejn għamel referenza l-sfidi li qed jaffaċċjaw ir-residenti f'diversi lokalitajiet. Il-President Vella għamel referenza s-sensiela tal-laqgħat li kellu fil-ġimgħat li għaddew mas-sindki u rappreżentanti reġjonali minn madwar Malta u Għawdex u semma kif minkejja l-karatteristiċi partikolari ta' kull lokalità, l-isfidi li semmew kienu simili ħafna. Fosthom hemm il-ħarsien tal-ambjent naturali, l-iżvilupp eċċessiv, l-integrazzjoni ta' komunitajiet ta' barranin fostna, il-ġbir tal-iskart, il-koordinazzjoni ma' entitajiet governattivi u fuq kollox ir-rwol u s-saħħa tal-Kunsilli Lokali. Il-President u l-aħħar xhur semma b'interess numru ta' proposti interessanti u li jxirqilhom kull attenzjoni. Fost l-oħrajn il-ħtieġa riformi li jżidu l-awtonomija tal-Kunsilli kemm dik finanzjarja u fejn jitlu permessi it-tisħiħ tar-riżorsi umani kif ukoll ix-xewqa mwassla minn bosta li s-sindki jibdew joperaw f'din il-funzjoni fuq bażi full-time. Ir-rimarka li għalkemm għandu l-ebda seta li jimplementa dawn it-tip ta' xewqat se jwassal dawn il-ħsibijiet lill awtoritajiet konċernati. Preżenti għal din il-laqgħa annwali kien hemm ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Kunsilli Lokali Karl Guder.